Aktar minn nofs il-Maltin jgħaddu minn waqtiet meta jħossuhom waħedhom. Dan ifisser żieda ta' aktar minn 11% fuq l-ewwel stħarriġ li sar 3 snin ilu. Dan ħareġ minn stħarriġ tal-Fakultà għat-Tisjieħ tas-Soċjetà tal-Università ta' Malta li fih ipparteċipaw aktar minn 600 persuna tal-fuq minn 11-il sena. Minn dan l-istħarriġ ħareġ numru inkoraġġanti ta' 9.7% jirreaġixxu b'mod tajjeb għal sitwazzjonijiet stressanti f'ħajjithom. Minkejja dan 7.4% qalu li ma jirreaġixxux daqshekk tajjeb u 1.8% ikklassifikaw bħala li jaġixxu b'mod fqir f'sitwazzjonijiet skomdi. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll li 3 minn kull 10 persuni jħossu li m'għandhomx ħabib tal-qalb. B'dan in-nuqqas jinħass l-aktar fost dawk li għandhom sa 20 sena. Minn dan l-istudju ħareġ li 28.4% tal-irġiel f'pajjiżna jħossu n-nuqqas tan-nies madwarhom. Dan huwa kważi iktar minn 3% iktar meta mqabbel man-nisa li rispondew din l-istess mistoqsija. Min lenti pożittiva nistgħu naraw li kważi 3/4 taċ-ċittadini f'pajjiżna jħossu li jistgħu jikkuntattjaw lil sħabhom f'każ ta' bżonn u l-maġġoranza tan-nies, kważi 65% jgħidu li hemm ħafna nies li jistgħu jafdaw. Mill-istess tħarriġ ħareġ li aktar minn 3/4 tal-popolazzjoni, jiġifieri iktar minn 43,000 persuna, jħossu li hemm biżżejjed nies li huma qrib tagħhom. Mill-banda l-oħra 9% qalu li m'hemmx biżżejjed nies li jħossuhom qrib tagħhom. Dan is-sentiment kien l-ogħla fost l-anzjani b'10.8% tan-nies li għandhom iktar minn 55 sena iddikjaraw li ma jħossux li hemm biżżejjed nies li jħossuhom qrib tagħhom. Intant l-istħarriġ għamel diversi rakkomandazzjonijiet biex tonqos is-solitudni fost il-Maltin. Il-linja telefonika 1772 li fetħet il-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali għal persuni li jħossuhom waħedhom għadha miftuħa u l-Ministeru responsabbli mill-ħarsien soċjali qal li s-servizzi mogħtija mill-Fondazzjoni se jkomplu jissaħħu sabiex tkompli tingħata l-għajnuna neċessarja lil nies li jħossuhom iżolati jew waħedhom.